Ftit jim oħra se tażel lil-min se jmexxi l-pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Erba' snin ilu uritna ekonomija dajfa. Il-qgħad kien qed jiżdied u l-kwalità tal-ħajja tan-nies sejra lura. Joseph Muscat dawwar ir-rotta. Bit-mexxija ta' Joseph Muscat u l-bżulija tal-poplu Malti wawġi, is-sitwazzjoni bdiet titjieb. Illum l-ekonomija Maltija hija fost l-aqwa fl-Ewropa. 33,000 persuna aktar jaħdmu u surplus storiku ta' 100 miljun euro. Nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju inti tista' tivvota biex inkomplu f'din it-triq ta' suċċess. Jekk le, il-ħadd filgħodu jsib ma' wiċċek lil Simon Busuttil u Marlin Farrugia fit-tmur tal-ekonomija ta' pajjiżna. U nispiċċaw hekk. Illum l-ekonomija qed taħdem għal kulħadd. Għal-jom xifarkuwa.